membri parlamentari, rispettabli sindku, membri tal-Konsill Lokali ta' Ħażabbar, wis referendu Arċipriet, u membri tal-Kleru, sinjuri, ħafna ħbib, Zabbarin. Merħba. Fissem is-soċjetà fil-Armonika Marija Mater Grazie, fl-imkien mal-Konsill Malti għall-Arti, natikom merħba għal din l-Akkademja Mużikali fl-okkażjoni tal-75 sena bil-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Madonna tal-Grazzja. L-imma Akkademija taħt il-patroċinju tal-eċellenza tiegħu Monsinjur Joe Alessandro, OFM Kap, Isqof Emeritu tal-Belt ta' Garissa, il-Kenja. Din is-soċjetà kitbet u eżegwit il-mużika tal-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Grazzja u reġgħet għamlet l-istess f'anniversarji importanti oħrajn ta' dan l-akbar avveniment fl-istorja riċenti tal-parroċċja Zabbarija. Il-kompożituri Maestro Joseph Abela Scolaro, Maestro Reishi Berras, Maestro Kevin Mizzi iwasslu mużika u tislima mużikali lejn din l-om Aziza tagħna. Il-kittiba Patri Matteo Sultana, George Peresso u Anselm Xiberras jinsġu l-isbaħ kliem biex dak li hemm f'qalbna jasal il-lejla f'riġlejn Omna Marija u Bina Ġesu. Għalhekk illum il-Banda tal-Grazzja ser tkun qed iddoq biss il-mużika li nkitbet u dwiet ma' Ħażabbar f'din iċ-ċelebrazzjoni unika ta' devozzjoni Marjana li 75 sena ilu saret realtà għad-devoti kollha tal-Madonna tal-Grazzja. Il-Banda tas-Soċjetà fil-Armonika Marija Mater Grazie taħt it-tmexxija tas-Sur Mażi Rettur Maestro Kevin Mizzi, il-lejla se tibda b'kompożizzjoni ġdida li nkitbet speċifikament għal din l-okkażjoni speċjali. Maestro Kevin Mizzi beda d-diskussjonijiet u t-tiftix għal din l-okkażjoni madwar 5 snin ilu. Wara x-xewqa li tinstab poeżija ta' tifħil il-Madonna tal-Grazzja mill-pinna ta' Patri Matteo Sultana, poeta Franġiskan brabta kbira mas-soċjetà fil-Armonika u l-awtur tal-innu tal-inkoronazzjoni 75 sena ilu. U fil-fatt meta nstabet poeżija adattata Maestro Mizzi dam magħha il-mużika ħelwa tiegħu mal-versi tal-poeta li kien jieda jsellem u jfaħħar lill-Madonna tal-Grazzja. U l-versi kienu xi ħaġa hekk. Ħallina Madonna ninsġulek, ħannieqa ta' wart u ta' żgħar, li jfewwaħ madwarek fil-ġonna, fil-ġranet eżis ta' daxxar. U magħha ħannieqa ta' ġawar, ta' mħabba, mimduma bil-qlub. Tulidek eżis li fi qlubhom hemm ismek minqux u miktub. Bada l-klim ħelu tibda l-ewwel talba tagħna lejla lejn din l-om medjatriċi tal-grazzi li twassalna dejjem fi ħdan Bina Ġesu. Ma din l-eżekuzzjoni ġdida tal-innu ħannieqa ta' ġawar takkumpanja lill-Banda tal-Grazzja Xeris Spiteri flimkien mal-kor Kapella Mużikale Ċeċiljana taħt id-direzzjoni ta' Maestro Abram D'Amato. Sinjuri, nitlobkom tilqaw magħna bi pjaċir kbir il-lejla lill-Banda tal-Grazzja u s-Sur Mażi Rettur Kevin Mizzi.
Immaġinaw biss li kontu preżenti għas-seduta ġenerali fil-20 ta' Lulju 1951. U dakinhar l-ispiżjar Arturo Felice, li kien ukoll President tas-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazie, kien ħabbar u lissen dan il-kliem li ġej. Sejjer isir innu bil-banda u vuċijiet u serin isiru xi affarijiet oħrajn li l-Assembleja tkun tafhom meta jkun il-waqt. Dan kollu biex ikun taġieħ lis-soċjetà għax dejjem hekk kien jixirqilha u biex is-soċjetà tagħmel unur lil ħażabbar kollu. B'dan kliem preċiż, il-President Felice kien ħabbar lis-soċi li s-soċjetà kienet f'pożizzjoni li tikteb u teżegwixxi l-innu tagħha f'din l-okkażjoni daqstant importanti. Il-kompożitur Maestro Joseph Abela Scolaro, surmas direttur tal-Banda tal-Grazzja u awtorità fil-kompożizzjoni mużikali. Il-kittieb Patri Matteo Sultana. Il-kor 40 tfajla minn familji ta' soċi mażula u mrawma minn Abela Scolaro nnifsu. It-tenur il-bandist tal-post Carmelo Mallija. Li dak iż-żmien kien għadu kif beda jitgħallem il-vuċi u li ġie mħarreġ minn Maestro Abela Scolaro nnifsu fuq il-pjanu tat-Teatru Blue Arena. U l-mużiċisti is-soċi bandisti malma u mħarġa mill-Banda tal-Grazzja. Dawn kollha nhar il-Ħadd 26 ta' Awwissu 1951 fuq il-Planċier fil-pjazza fit-Triq is-Santwarju fil-preżenza tal-isqfijiet fl-inkoronazzjoni tawna l-innu fjum il-festa tal-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Grazzja. Illum 75 sena wara se nerġgħu nisimgħu din il-kompożizzjoni unika wara li ġiet irrestawrata u miktuba b'mod diġitali għal din l-okkażjoni daqstant speċjali mis-surmas direttur tagħna Maestro Kevin Mizzi. Però mhux biss, għaliex dan l-innu flimkien ma' dak ta' qablu u diversi oħrajn ġew irrekordjati mill-banda tagħna bl-għajnuna ta' fondi miksuba mill-Kunsill Malti għall-Arti speċifikament għal din l-okkażjoni u mill-lejla dan ir-recording daqstant prestiġjuż se jkun disponibbli għad-dilettanti ta' din il-mużika daqstant prezzjuża. Magħna preżenti l-lejla għandna wkoll rappreżentanti tal-protagonisti ta' dan l-innu. Is-sur Lino Abela Scolaro, it-tifel ta' Maestro Joseph Abela Scolaro, u liet it-tenur Carmelo Mallija u s-Sinjura Mary Bonnici li kienet waħda mill-40 tfajla li 75 sena ilu kienu ffurmaw il-kor ta' tfajliet ta' tfal. Sinjuri, mal-Banda tal-Grazzja nilqgħu fostna lil Maestro Kevin Mizzi, il-kor Kappella Mużikali Ċeċiljana taħt id-direzzjoni ta' Maestro D'Amato, tenur Zabbari Alan Xiberras u l-baritonu Alfred Camilleni għall-innu fjum il-festa tal-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Grazzja. Dan li għandek ix-xogħol fih. Marru bil-qiegħda. Mela, bajdu għaw jaħasra. Ġisku tiksu, marru. Itilaw il-qoddim, sibu l-postijiet, jew lem jew law. Ta' marru.
Jien nistamur, le? Nistamur. Keith. Min għawem ma jek. Mux għanaddin emmek, emmek għedin. Ġulajtum sajtum bad. Min għawem. Għanfaħom fil-ċettana. Aħna rajt? kollonatas. Paċenzja. Tista' reputax waħda ma. Effikas, sa?
wara l-kantata, dan innu wara hemm minnu ieħor twil. L-ewwel ħadd buket fjuri l dawn l-erba' li ħajkunu hawnhekk. Imbagħad ħajatu lilek u l-kumplament, jiġifieri ħanbek sinjal oħroġ. Ta' Sten, issa ħajatu wara dan innu ħajatu. no, wara l-innu xejn. Wara l-innu inti, introduċi li jmiss. Imbagħad wara li jmiss. Eżatt, ħajkun hemm Rita Paċ. Eżatt, ħajkun hemm Rita Paċ, Alan, Claire u jiena. U inti. Wara li jagħtu lilna, jagħtu lilkom. Rita Paċ, rajta Rita Paċ. Right? Kyle, inti Rita Paċ tafa? Rita Paċ tafa? L-annejja? Madonna mhux nara. Mhux nara. Rita Paċ ġiet, Rita Paċ. L-annejja, ma rajtuwiex. Alle Schäme steht die viele Siebtal. Endlich sind aber Kurhat. Exabehaul Koloxa. Iva, li sali, li għandha xismu. M'għandix, m'għandix, m'għandix. Dik iva.
saber om hanilana tui clonaci vedanile come cosis tu saber Danilium ex saber waslet rida
Intqajna fit-toilet. in favore Il-bittajt kif Mezz isma' xejn.
بنك جسو Oh
tal hawnhekk għall-interċessjoni ta' Marija. Kemm grazzi
Fil-bidu ħalaq Alla is-semewwiet u l-art u kull ma fihom. U ra Alla li kollox kien tajjeb u kollox kien sewwa.
imma dan is-slim inkiser bħal rada fuq sema safi. Għax Għamar kien talla fi ġnien l-Eden lill-ewwel żewġ bnedmin li minnhom rid ikattar ħajja l-ħieħa biex le ma jmissu minn frott ta' siġra ta' tarif il-ġid u tarif id-deni. Għax dakinhar li jduqu minna, jduqu tmiem, jduqu l-mewt. Iżda daħal ħajjen is-serb u ħajjan lill-leva biex tikol mill-frott ta' din is-siġra biex jinfetħu l-għajnejha u ssiri wkoll bħal Alla. U kielet hi u kiela dam. U daħal id-dnub. U madnub il-kastik. U leħen Alla dewa f'dak is-skiti maġġib u mbeżza. L-ebda werqa ma tħarket u nstara mir-rieħ u ħemdu la safar u nixfet in-nixxija hekk kif dewa leħen Alla. Mishut ikon isen, li kashkar miaj, flewel holi. Mishut min sema minnu, mishut min ri
Ora
Fis-sitt xahar kien mibgħut l-Anġlu Gabriel minn Antalla. F'belt tal-Galilea jisimha Nazzaret. Għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi minn dar David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal l-Anġlu għandha u qalilha Con sirțul tana
dak il-għaddis demmu fdina għazlek biex għamna tkun
صبيحة محبة talgrazi figura Kien fħatt in-nies li nqara d-digriet. Wasal mill-Vatikan iż-żabbarin. L-Arċisqof Gonzi qiegħed il-kuruni fuq ras Marija Ġesu Bambin. 2 Settembru kien il-jum għażiż, 1951, fil-waqt l-alloġġ leħħem melodija, fis-sitta kien preċiż, l-Ave Marija.
Bravi. Nil. Ejja dejna. Minn dak l-omaċ sabiħ lill-protagonisti l-lejla u dik il-ġmil ta' kantata, Marija Mater, grazie. Grazie kbira lill-protagonisti kollha fosthom ovvjament is-Sur Mast, Maestro Kevin Mizzi. U lil daw kollha li tawna dik il-kantata mill-isbaħ. Permettuli wkoll fissem is-Soċjetà Filarmonika Marija Mater, grazie. Napprezzaw u nirringrazzjaw l-Sur Mast onorarju ta' din is-soċjetà, Maestro Rejx Berras. Għabizom. L-Sur George Peresso. Għabes. Mana unek il-lejla. L-Sur Anselm Xiberras. Ejja. U l-Sur Lino Abela Scolaro. Li huwa Naħseb. Eben is-Sur Joseph Abela Scolaro li bit-talenti u l-lirika u l-ħiliet tagħhom waslunna il-mużika li qed napprezzaw il-lejla. U issa, fissem is-Soċjetà Filarmonika u fissem il-membri kollha tagħha naħseb li huwa xira li f'dan il-moment ta' din l-Akkademja Mużikali f'din l-okkażjoni ta' stant importanti nistieden lill-President tas-Soċjetà Filarmonika, Sur Mario Aquilina, biex jgħaddilna l-messaġġ tiegħu. L-Eccellenza tiegħu Monsignoris of Joe Alessandro, Onorevoli Ministri u Membri Parlamentari, Wis Reverendu Arċipriet, Kleru, Rispettabli Sindku u Membri tal-Kunsill Lokali, eżis mistednin u ħuti soċi fih dan is-Soċjetà Filarmonika Marija Mater, grazzja. U ta' soddisfazzjon kbira lija li qed immexxi lil din is-soċjetà fi żmien meta il-banda qed terġa' tagħti Akkademja Mużikali tal-Ola Forma f'dan is-sanktuarju arċipretali. Żgur li d-devoti Domna Marija llejla tennew bil-mużika Marjana li ndaqqet il-mużika kollha tal-inkurrazzjoni ġrajja u grazzja li bdiet fl-1951 u ġibna speċifikament sal-lum. Il-lejla nħoss l-obbligu li l-isem il-membri kollha ta' din is-soċjetà. Indun lejn Omna Marija tal-Grazzja u nitlobha sabiex iżżomm idejja fuq din is-soċjetà li ġġib isimha u tbirek il-frott ta' ħidmietna li jagħmel tamġid lejn is-soċjetà ċivili. Speċjalment dik żabbarija. Għażiża Om tagħna, bierek ukoll il-familji tagħna u nitolbuk tħares fuq l-eżis tagħna li għaddejjin minn xi saram. Fisem id-diriġenti tas-soċjetà nirringrazzja mill-qalb lis-Sur Mas direttur tal-banda tagħna, Maestro Kevin Mizzi, tad-dedikazzjoni u ħila li wera l-preparazzjoni u l-eżekuzzjoni tal-Akkademja Mużikali 75.
Ringrazzjament imur ukoll lill-bandisti u l-volontiera kollha fil-kumitati tagħna li hawn dawn l-aħħar xhur ippreparaw beħġarhom għal din l-okkażjoni memorabbli. Nixtieq nirringrazzjaw ukoll lill-Arċipriet il-Wisq Reverendu Fader Rodrik Camilleri tal-kooperazzjoni li dejjem sibna minnu u mit-tim li jmexxi u jiddekora s-santwarju tant kura u qima. Grazzi lilkom tal-li jattindejtu l-lejla biħġarkom u mlejtu dan is-santwarju għal-ċipretari u fuq kollox grazzi speċjali lil Monsignor Isqof Patri Joe Alessandro tal-li joġbu jonarana bil-preżenza tiegħu u jestendi l-patroċinu tiegħu fuq din l-Akkademja Mużikali. Għaldaqstant nixtieq nistieden lil Monsignor Isqof biex jgħidilna messaġġ tiegħu f'din l-okkażjoni ta' devozzjoni Marjana. Grazie. Aziz Arċipriet Reverendu Rodrik Camilleri, ħuti fis-saċerdozju, Aziz President Sur Mario Aquilina u l-Maestro Kevin Mizzi u l-membri kollha tas-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazie. Nirringrazzjakom tal-istedina li għamiltuli għal din l-Akkademja Mużikali fl-okkażjoni tal-75 sena mill-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari Tomna Marija tal-Grazzja. Snin mubarka li daw kollha li ħadu sehem f'din l-attività u lilkom li joġobkom tiġu hawn stidnin distinti, membri parlamentari, membri tal-Kunsill Lokali, membri tal-Komunità Parrokjali ta' Ħażambawr u mistennijin oħra li joġobkom tattendu għal din l-Akkademja. Iva, inġbarna għaw flimkien f'dan is-santwarju biex jiċċelebraw il-75 anniversarju mill-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Madonna tal-Grazzja, simbolu għażiż li għal tant snin mexa magħna bħala poplu u bħala komunità ta' fidi. Dan il-kwadru li għal ġenerazzjonijiet sħaħ kien sinjal ta' faraġġ, tama u protezzjoni, illum jerġa' fakkarna fil-ħarsa materna Tomna Marija u fil-fedeltà ta' Alla li qatt ma jabbanduna lill-uliedu. F'din is-sena ġubilari meta nħarsu lejn Marija bħala tal-Grazzja u bħala mudell ta' fidi ħajja, inħossuna mħeġġa biex inkomplu nfittxu l-għaqda ma' bina Ġesu. Intom permezz ta' din l-Akkademja entuna nidħlu aktar fil-misteru ta' din l-għaqda ma' Marija u ma' bina Ġesu u għal dan nirringrazzjawkom minn qalbna. Din l-Akkademja fakritna li l-am propju ta' din is-soċjetà huwa li jrawwem l-imħabba għall-mużika, jippromuovi l-kultura u l-edukazzjoni f'dan il-lokal ta' Ħażabbar, filwaqt li joffri rikreazzjoni kemm għas-soċji tagħha kif ukoll għall-pubbliku in ġenerali. Nixtieq nifraħ u napprezza u rotħajr lis-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazie għal programm tal-livell għoli li l-lejla ippreżentawlna permezz ta' din l-Akkademja. Ħajr u prożet lis-Sur Mast, il-bantisti, il-vuċijiet, il-kantanti flimkien mal-kor u ma dak li waslulna messaġġ ta' tarif relatat ma' din l-okkażjoni. Nawgura lilek, President, lill-Kumitat u l-membri kollha ta' din is-soċjetà, kif ukoll id-dawk kollha li ħadu sehem u wkoll lil dawk li taw is-sem tagħhom biex setgħu ittellgħu din l-Akkademja, nawguralkom li tkomplu tagħtu l-kontribut tagħkom fih dan il-parroċċja
u f'din il-lokalità. Jalla il-ħidma tagħkom tkompli tkun ispirata minn fidi, imqaqla mill-ħeġġa u mexxija mill-lozza lejn dak li hu sabiħ u qaddis. Nitolbu lill-Omna Marija tal-Grazzja tkompli tħares din il-parroċċja għażiża tagħna biex għal ħafna snin oħra nibqgħu naraw il-fidi u l-għaqda ta' bejnietna tikber u tissaħħaħ taħt il-ħarsien ta' Omna Marija. Il-Mulej berikla u Marija tkompli tħarisna u tmexxina b'qalb ta' Om. Grazzi mill-ġdid. Grazzi kbira l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Joe Alessandro. Aħna għandna għotja żgħira għalik tal-li onorajtna bil-preżenza tiegħek il-lejla, Monsignor Alessandro, u anke għaliex inti ġej mill-Ordi tal-Franċiskani Minuri li tagħha kien ukoll Patri Matteo Sultana, u fil-fatt għandna din l-għotja speċjali mis-Soċjetà Filarmonika Maria Mater Grazie. Għandna lil Luċċano nistiednek biex tippreżenta lil l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Joe Alessandro. Grazie tassew, grazie kbira. U għandna wkoll xi għotja finanzjarja Monsignur li dawn żgur se jgħinu fil-missjonijiet tiegħek barra minn Malta. Miġdid, grazzi kbira lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Joe Alessandro. Semmejthom aktar qabel u nixtieqhom li jiġu hawnhekk qed nara lis-Sur George Peresso, x'imkien hemm wara hemm Maestro Rejxi Berras. Nistiedinkom tiġu hawnhekk għax intkom ukoll parti mill-protagonisti llejla. Nistieden ukoll lis-Sur Lino Abela Scolaro biex jingħaqdu magħna għal qotja ta' apprezzament lis-Sur Peresso, lis-Sur Abela Scolaro u anke lis-Sur Xi Berras. Sfortunatament ma setax ikun magħna s-Sur Ansem Xi Berras. Nistednuk tiġi hawnhekk, Sur Peresso, Sur Abela Scolaro. Grazie kbira. Grazie li ġdid l-Sur Peresso. Grazzi tal-versi sbieħ Sur Peresso. Nselmu wkoll lotja lill-Sur Lino Abela Scolaro. Grazzi Sur Peresso. Gost li narawk. Grazzi kbira. Għandna membru ieħor mis-soċjetà li jippreżenta din it-tifkira speċjali lis-Sur Abela Scolaro u ma jistax jonqos applaws kbir lil Maestro Rejxi Berras. Grazie tassew. Maestro Rejxi Berras. Al-mużika.
Grazzi tassew, il-Maestro Rexi Berras. Di tista' tniżżilha fis-CV li anka l-isqof għammi ċabċablek. Grazzi kbira il-Maestro Rexi Berras u issa permettu li nsejjaħ ukoll il-Alfred Camilleri li ilu l-fuq minn 26 sena, residenti għaż-Żabbar u sar kważi Żabbari bħalna. Alfred, għandna għotja żgħira għalik ukoll. U l-Xerin Spiteri nistidina biex tilaqgħod magħna wkoll. Gburi li ħażabbar, vera Alfred? Vera. U għandna l-Xerin ukoll li ħadnaqgħod magħna. U applaus kbir ukoll Xerin Spiteri. Grazzi kbira li Xeris, grazzi l-Alfred. Grazzi kbira, ma kellekx iġuġu, grazzi n-nes. Ħannejdek biex iżommu li ftitu, ferra? Grazzi. Tista toqgħod ħdejja, ma tista toqgħod ħdejja, ta? X'taħseb nippreżentaw biċċa flimkien. Ħadd gost immens tisma' lill-President tas-Soċjetà u anke lill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Alessandro fid-diskorsi tagħhom li ringrazzjaw lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom biex tella dan l-avveniment daqstant speċjali l-lejla. U naħseb inkun qed nonqos u s-soċjetà naħseb li tkun qed tonqos jekk b'mod formali ma nirringrazzjawx il daw kollha li bit-talenti, bil-finanzi, bil-ħin tagħhom għenuna biex intellaw din l-Akkademja Mużikali. U għalhekk ringrazzjament speċjali se jmur lil dawn il-persuni u l-entitajiet u l-azzjendi li bis-saħħa tagħhom irnexxinna ntellaw din l-Akkademja Mużikali. Il-Kunsil Malti għall-Arti li permezz tal-fondi miksuba kien possibbli li jsir il-konċert kif ukoll ir-recording tal-banda li se jibqa' tifkira ta' din l-okkażjoni. Il-President tas-Soċjetà, is-Sur Mario Aquilina, flimkien mal-membri tal-Kummissjoni Banda li flimkien ippjanaw dan ix-xogħol kollu, li l-volontira tas-soċjetà li b'impenn kbir għamu għal din l-okkażjoni u tawħinhom biex din l-Akkademja tirnexxi minn kull aspett u grazzi wkoll speċjali lill volontira tas-Santwarju immexxi mis-Sagristan is-Sur Franco Caruana li żejnu s-Santwarju b'mod mill-isbaħ. Ringrazzjament ukoll lil Medabout Video u s-Sinjuri Anish Kembri u Stefano Gawci li nsellmulhom minn hawnhekk. Ma jistax jonqos ukoll li din is-soċjetà, naħseb tajjeb li ntuhom applaws, tkun grata wkoll għal-ħidma dedikazzjoni bla qiegħda li wettaq is-Sur Mas, direttur tal-banda, Sur Kevin Mizzi, li bitħabbrik tiegħu flimkien mal-bandisti kollha stajna llejla nassistu għal dan il-kunċert tal-mużika kollha li nkitbet għall-inkoronazzjoni ta' Omra Marija tal-Grazzja. U hawn Kevin għandna nistidnek biex tersaq fin-nofs. Sinjuri, is-Sur Mas, direttur tal-banda, tas-Soċjetà Filarmonika, Maestro Kevin Mizzi. Grazzi kbira l-Sur Kevin Mizzi, ringrazzjament u turija ta' apprezzament ukoll minn din is-soċjetà lejn l-Arċiprit ta' din il-parroċċja li bil-permess ġentili tiegħu seta' jittella dan il-kunċert f'dan is-santwarju arċipretali wis Aziz għalina s-Sabbarin kollha. U għalla stant għandna għotja sabiħa lill-Arċipret. Żgur li kbar ringrazzjament ta' din is-soċjetà imur lejn omna l-Aziza tagħna, meqjuma b'tanto żav dan is-santwarju arċipretali. Għaldaqstant id-diriġenti tas-soċjetà f'isem is-soċi, il-partitarji u s-segwaċi tas-Soċjetà Filarmonika jixtiequ jippreżentaw tifkira lil dan is-santwarju biex isservi ta' memorja għażiża għal din l-okkażjoni speċjali.
Grazzi kbira, grazzi Luciano, grazzi Mario. L-aħħar silta li għandna l-lejla waqt din l-Akkademja Mużikali hija silta li żgur tafu l-koll u li kienet tkantata l-ewwel darba feluq is-60 anniversarju mill-inkoronazzjoni. Il-kanzunetta b'mużika ta' Maestro Rej Xiberras u lirika ta' Anselm Xiberras hija sinonima ħafna mal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja għaliex tindaq kull sena hekk kif il-vara tal-Madonna tal-Grazzja tasal qudiem is-sede ta' din is-soċjetà mużikali waqt il-qofol tal-purċissjoni tal-festa titolari Zabbarija. Il-kantant tal-lejla hija Dorothy Bezzina li se tingħaqad mal-Banda tal-Grazzja għall-eżekuzzjoni tal-kanzunetta Sultana ta' Beltna.
Grazie